Fis-soċjetà li qegħdin ngħixu hawn bżonn ieħor importanti li nitgħallmu l-verità. Soċjetà hija importanti li jkun hemm ħafna ilħena, però fl-istess ħin waqt li kull leħen jinstema' ikun għaqli li mmorru għal leħen li jagħti l-ħajja. Għalhekk it-tieni opera tal-ħnina qed ittina kuraġġ illum, għallem il-min ma jafx. Jekk xi ħadd se jiġi jistaqsini fuq xi ħaġa, x'se ngħidlu? Ovvjament bħala insara Kattoliċi għandna il-kelma t'Alla li hija l-ewwel sors u l-aqwa sors. It-tieni sors huwa importanti huwa l-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika li fih ħafna tagħlim. Sors ieħor importanti għal dawk li jħobbu jaqraw hija il-website tal-Vatikan jew inkella l-website Zenit, Z-E-N-I-T, li fiha insibu id-diskorsi kollha tal-papiet u t-tagħlim tal-Knisja. Ħbieb tiegħi, dawn huma riżors importanti li minnhom nitgħallmu ħanatu risposta lil dawk li jsaqsuna. Però xi ħaġa oħra importanti hija din li fejn ma nifhimx nagħmel sew li nirreferi u għall-grazzja t'Alla fil-Knisja għandna ħafna persuni li studjaw li jkunu jistgħu jgħinu lil persuni partikolari b'mod aħjar u aktar effiċenti minna. Għalhekk ħbieb tiegħi, ejjew ngħaddu dak li tallimna l-oħrajn u fejn ma nafux aħna ejjew nirreferu lil dawn in-nies għal persuni imħarġa apposta biex jgħinuhom.